Dak li lajn ma taqbadx taraħ it-teknoloġija. Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma minn xurilu telqet il-proġett ambizzjuż li jsarraħ fuq it-teknoloġija magħrufa bħala Augmented Reality. Din tiftaħ it-triq mingħajr ma tmissa. Tifisser li llum il-ġurnata aħna meta jkollna proġett underway nkunu nistgħu bda l-apparat immorru u nieħdu l-location b'mod preċiż. Meta ngħidlek mod preċiż, jiġifieri saħansitra sa ġiex 2 ċentimetri. Il-teknoloġista tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Ian Gallia qal lil TVM News li l-ikbar benefiċċju ta' sistema avanzata bħal din hija li l-korporazzjoni tkun tista' tara taħt l-art b'mod viżiv. Nieħdu location ta' pajpijiet, nieħdu location pereżempju ta' fittings bħal huma valvi, għandna end caps u ovvjament meta tingħalaq it-triq għandna normalment proġett meta jkun qed isir ovvjament ikun hemm trinka miftuħa. Il-location ta' daw l-assi noħduhom waqt li hemm trinka miftuħa, meta trinka tingħalaq aħna way down the line, jiġifieri jekk tgħaddi sena sentej, inkunu nistgħu nerġgħu nittrejsjaw lura daw l-assets b'mod preċiż fejn qegħdin. Għall-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma dan ifisser li tigwadanja ħafna ħin biex issib fejn trid taħdem u żżid l-effiċjenza f'xogħla. Ovvjament dan għajjejna ħafna, għax meta niġu biex pereżempju ikollna xi ħsarat, faċilment nerġgħu naraw eżattament ċemm, immorru on location, qed nusaw ukoll anke sistema ta' augmented reality, jiġifieri aħna mmorru on site u letteralment dak il-ħin b'mod virtwali nkunu nistgħu nneħħu il-wiċċ ta' triq u proprjament naraw in 3D eżattament ċemm taħt saqajna. Is-Sur Gallia qal li jkun ideali li kumpaniji oħra li għandhom is-sistemi tagħhom għaddejjin minn taħt l-art jingħaqdu wkoll ma' sistema bħal din.